Il-kwalità tal-ilma għall-awm f'Malta baqgħet fost l-aqwa fl-Ewropa skont l-aħħar rapport tal-Aġenzija Ewropea għall-Ambjent dwar il-kwalità tal-ilma għall-awm għall-2025. Dan kif pajjiżna għandu 96% tal-ilma għall-awm li huwa fi kwalità eċċellenti jew tajba. Ir-rapport juri li s-siti kollha tal-awm li ġew osservati f'Malta laħqu l-istandards Ewropej stabbiliti għas-saħħa pubblika u l-protezzjoni ambjentali. Is-sena l-oħra Malta kellha 87 sit kostali għall-awm li minnhom 77 sit ekwivalenti għal 88.5% ġew ikklassifikati bħala ta' kwalità eċċellenti. 8 siti oħra jew 9.2% kisbu klassifikazzjoni tajba, filwaqt li żewġ siti ġew ikklassifikati bħala suffiċjenti. Ma kien hemm ebda sit ikklassifikat f'livell baxx. Barra minn hekk inġabru ġew analizzati 2100 kampjun tal-ilma matul is-sena. Fil-fatt pajjiżna qabeż il-medja Ewropea u anke qatt ta' pajjiżi Ewropej. Ir-rapport jikkonferma wkoll li Malta implementat b'mod sħiħ il-programm ta' monitoraġġ meħtieġ mid-Direttiva Ewropea dwar l-ilmijiet tal-awm. B'dan ir-rapport Ewropew jikkonferma l-ħidma kontinwa li qed issir biex tinżamm għolja l-kwalità tal-ilmijiet għall-awm f'pajjiżna.